Insellmilkom. Illum it-tlieta 8 ta' frar, il-Knisja tfakkar lil Santa Giuseppina Bakita. Soru mis-Sudan li jexet il-jasar. Nilqakom għal din il-quddiesa u t-talba tar-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Immaġinaw tifla ferriħija li tgħix ġo villaġġ fil-kampanja mhux il-bot mill-muntanji ta' 9 snin. U toħroġ fil-kampanja u ħin minnhom 2 tirġiel biskiken iġaluha tmur magħhom u jagħmluha skjafa. Hekk tibda l-istorja ta' sim il-qalb ta' Bakita li bil-lingwa tal-post tagħha s-Sudan, id-Darfur fis-Sudan kienet tfisser fortunata. Ta' 9 snin issir skjava u tinbieħ bħala skjava. Fost is-swat l-umiljazzjonijiet imbiet ħafna drabi. Sakemm wara ta' 10 snin xtra il-konslu Taljan li xtra bħala skjava. Imma ittratta aħjar mill-oħrajn. U meta wara 10 snin oħra iddeċida imur l-Italja, Bakita talbitu joħodha magħha l-Italja u hekk għamel. U bieħa, kif wasal l-Italja da bieħa lil-koppja li mbagħad għalula biex tieħu ssib it-tfal tagħhom kienet talmet Italjan mingħand il-konslu fis-Sudan f'Kartum u bdiet tmur għal-katekezi mat-tifla ta' dan is-sinjur li kien xtra u bdiet tisma' fuq Ġesu għax ma kienx nisranija. Bil-mod il-mod bdiet tifhem li Ġesu bata bħalma batiti li jekk għamlula tatu biskiken f'ġisimha kollha u rad dik it-batija meta tiftakar f'Ġesu li flaġellah tibda tgħid għadda minn dak li għaddejt jien. U riedet issir nisranija. Il-Patriarka ta' Venezia aċċetta li għammida jagħtiha l-Griżma u l-ewwel tqarbina u bil-mod il-mod baqgħet tifrenkwa lis-sorijiet tal-karità Kanossjani u xtaqet imbagħad issir reliġjuża. Aċċettawha li tkun reliġjuża, aċċettawha bħala reliġjuża il-Patriarka Sarto, Giuseppe Sarto li mbagħad sar Piju 10, San Piju 10, u għamlet ħafna żmien reliġjuża tagħmel l-affarijiet umli, tnaddaf, tfarfar, tiftaħ il-bieb, imma kienet maħbuba ħafna ġo Viċenza fejn batuha f'post jismu Skju. It-tfal kienu jgħidula is-soru taċ-ċikkolata minħabba l-kulur tal-ġilda tagħha, it-tfal hekk kienu jifhmu, Bakita. Mietet fl-1947 u ġiet kanonizzata fis-sena 2000, 22 sena ilu. Il-Papa l-ħadd li għadda semma lil Santa Giuseppina Bakita x'meta tagħmlet imbagħad tawa l-isem ta' Giuseppina Bakita u semmija biex nitolbu biex tant nisa li huma f'sitwazzjonijiet ta' skjavitu, ta' umiljazzjoni jinfdew minn din is-sitwazzjoni tant qiebsa. Fid-dinja kollha tant nisa jbatu ħruxijiet kbar. Forsi f'pajjiżna wkoll nitolbu l-interċessjoni ta' Santa Giuseppina Bakita u fil-din il-quddisa nitolbu maħfra ta' dnubietna kollha b'mod speċjali ta' kummendi ta' disprezz li jweġġu id-dinjità tal-mara, tal-vjolenza fuq in-nisa kollha u tfajliet. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena.
mulej ħnina. mulej ħnina. Jeħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti mtlejt kotra ta' donni tas-sema lil Verġni Santa Giuseppina Bakita. Ħeġġiġna hawn fl-art bil-virtujiet tagħha biex nitennew magħha fil-ferħ ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-altar tal-mulej quddiem il-ġemgħa kollha ta' Iżrael fetaħ dirajh beraħ lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, la fis-sema l fuq u lanqas hawn isfel fl-art ma hemm Alla ieħor bħalek. Għaliex inti lil dawk il-qaddejja tiegħek li jimxu fil-preżenza tiegħek b'qalbhom kollha ma tiksrilhomx il-patt li għamilt magħhom, lanqas ma tonqosilhom mill-imħabba li dejjem urejthom. Imma tgħid tassew li Alla se jgħix fuq l-art. Ara, lanqas biss is-smewwiet u s-smewwiet ta' smewwiet ma jesawk aħseb wara din id-daqsxejn ta' tempju li bnejt jien. Għati widen għalhekk mulej Alla tiegħi għat-talba u s-supplika tal-qaddej tiegħek. Għati widen għall-għajta ta' ferħ u t-talba li dan il-qaddej tiegħek qiegħed irressaq illum quddiemek. Lejlu nar ħarstek taqlaħiex minn fuq dan it-tempju, minn fuq dan il-post li għalih int kontet ismi ikun hemm. Isma' t-talba li għamillek il-qaddej tiegħek għal dan il-post. Isma' mela din is-supplika li l-qaddej tiegħek u l-poplu tiegħek Iżrael sewwa sew f'dan il-post qegħdin jagħmlulek. Ismagħha int mis-sema fejn int toqgħod. Ismana u aħfrilna. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lil Alla l-ħaj. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek. Hemm miet qiegħed iż-żar tagħha mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares u Alla lejn it-tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-adba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Iġbid li qalbi mulej lejn il-preċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Marko. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu. U raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Fariżej u l-lut kollha biex iħarsu t-tradizzjoni ta' missierijithom
ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħaslu jdejhom sewwa, hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħaslux. U għandhom bosta drawiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor bħalma huma l-ħasil tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktili tal-bronż. Mela l-Fariżej u l-kittiba staqsewha, dan il-għala d-dixxipli tiegħek ma jġibux ruhom skont it-tradizzjoni ta' missierietom imma jiklu bidejhom mhumiex indaf. Iżda hu weġibhom. Sewwa ħabbar Iżajja fuqkom Jannis ta' wiġb ieħor bħalma hu miktub. Dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa il-qima li jagħtuni. Jalmu dottrina li mhix għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti ta' Alla biex tħaddnu it-tradizzjoni tal-bnedmin. U qalilhom, ħelu ġibu fix-xejn il-kmandamenti ta' Alla biex tħarsu it-tradizzjoni tagħkom. Mose qal weġġaħ il-missierek u l-ommok, u min iżeblaħ il-missieru jew l-ommu għandu jieħu l-mewt. Immintom tajdu jekk wieħed jgħid lill-missieru jew l-ommu il-ġit li għandi li jista' jkun ta' għajnuna għalik huwa qorban jiġifieri offerta lil Alla. Intom imbagħad ma tħalluh jagħmel xejn iżjed għal missieru jew ommu. Hekk iġibu fix-xejn il-kelma ta' Alla bit-tradizzjoni li tgħaddu minn ġenerazzjoni għal oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Ma noqogħdux niskandalizzaw ruħna bil-Fariżej u l-kittieba, jew inqisu li dan il-kliem Ġesu qiegħed jgħidu lilna. U nistaqsu lil nfusna, aħna li għandna tant tradizzjonijiet u sbieħ u tant aħna kburin bihom. Imma dawn ħadu post il-kelma ta' Alla, ħadu post l-Evanġelju ta' Ġesu. Jina nista' pereżempju nżeffen l-istatwi tal-qaddisin u mbagħad nidaj. Nagħmel fest il-qaddisin u mbagħad għandi l-anżita bir-rispett kollu daqsiex għal-ħija jew għal-oħti. X'inhu iżjed importanti, żeffen statwa tal-kartapesta u jew tal-injam jew tħobb il-ħuk u l-oħtok, tieħu paċenzja, taħfer, tgħin il-fqir u l-batun. Jekk aħna nagħmluhom it-tnejn, barkalla u isliem, għax hekk il-festi tagħna jkunu tassew festi ta' vera. Jekk qed jesprimu il-qalb li tħobb, li taħfer, li fuq is-social media ma tużax kliem iżjed il mill-ġebel. Xi tfisser inti tagħti somma kbira ta' flus lil kappillan biex jagħmel opra u forsi tippretendi jkun hemm ismek fuqha jekk mhux l-arma tal-familja. U mbagħad il-ħaddiem li għandek jew m'għandux ktieb, jew m'għandux protezzjoni, jew m'għandux ħlas xieraq. Ġesu qed jgħidilna iqfu ftit. X'inhu l-iżjed importanti? U isemmi dal-eżempju ta' xi ħadd li jkollu l-ġid tiegħu u lill-omm u l-missieru jgħidulhom jiddispjaċini veru għandkom bżonn l-għajnuna, imma issa tajt kollox. Orban offerta lillah, tat kollox il-Knisja jinta biex jagħmlu lil quddies u huma kumissierek. Tgħidu da xarru każa x'qed jgħid l-isqof. Ejjew nisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn nagħmlu. Il-kelma ta' Alla iċċanfar il-kull wieħed waħda minna. Jiena wkoll quddiem il-kelma ta' Alla imbaxxi rasi u nistaqsi lili nnifsi. Imma jien hemm xi kmandament ta' Alla li qed nittraskurah minħabba xi tradizzjoni tal-Knisja?
Ejjew nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Bakita. Bakita kienet iffortunata, kienet tgħid jiena għaddejt minn ħafna dbatijiet. Imma da kollu wassalni biex niltaqa' ma' Ġesu. L-ikbar rigal li sibt f'ħajti. Ħan niskandalizzakom, permettuli niskandalizzakom għax jien hekk ħassejtni, minnhom lejn l-aħħar ta' ħajjita qalet din l-ħaġa tant diffiċli biex nifhmuha, qalet jekk jiena nerġa' niltaqa' ma' dawk iż-żewġ irġiel li ħatfuni meta kellha 9 snin u dawk kollha li sawtuni, ninżel għall-kubtejja biex inbusilhom idejhom. Għaliex permezz tagħhom jiena ltqajt ma' Ġesu. Kważi kliem ta' skandlu dan. Imma min jiltaqa' ma' Ġesu ma jqis xejn. Ħdejn il-feħ li ltaqa' miegħu. Il-qaddisien jgħallmuna l-aħwa. Bl-interċessjoni ta' Giuseppina Bakita ejjew nitolbu biex aħna ninħelsu minn kull jasar, mod speċjali l-jasar ta' dnub. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Knisja biex dejjem tkun għajn ta' libertà, mhux ta' jasar minħabba xi tradizzjoni jew oħra. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-mulej bl-interċessjoni ta' Giuseppina Bakita u tal-Appostu Missierna biex jippurifika it-tradizzjonijiet sbieħ tagħna u jagħtihom veru qalb li għal qalb tal-Evanġelju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha irġiel u nisa li fid-dinja qegħdin f'xi sitwazzjoni ta' jasar, jew minħabba l-użura, jew minħabba droga, jew minħabba l-prostituzzjoni, jew minħabba x-xogħol jibes li jridu jagħmlu mingħajr ma jitħallsu. Tant forom ta' skjavitu. Nitolbu bl-interċessjoni ta' Giuseppina Bakita li jsibu il-fidwa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha, ma' speċjali dawk li mietu mewt tal-arrieda biex il-mulej jaf u jaf il-qalb tagħhom jieħu ħsiebhom hu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb umli tagħna bl-interċessjoni ta' Santa Giuseppina Bakita. Nitolbu ħafna għal pajjiż tagħha is-Sudan li qiegħed f'tarf ta' gwerra oħra. Nitolbu għall-Afrika, nitolbu għall paċi fid-dinja. Bi Kristu sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li tkun taġitalina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Giuseppina Bakita niġġeddu u nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija inti terġa' sejjaħ lil bniedem għal dussija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġrid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan. Tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Giuseppina Bakita u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna uridna nagħmlu l-iben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-Apostli tiegħek.
Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħlina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini mulej toftomna bil-ħwejjeġ kollha li għaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Giuseppina Bakita inħobbuk dejjem iżjed b'imħabba safja fuq l-art u naslu flena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Nofru dan ir-rużarju għal persuni kollha irġiel u nisa li qegħdin b'xi forma ta' skjavitu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titin kif is-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie koronat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qatalb tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Omm il-Knisja,
tal-ġustizzja, Itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, Santa Giuseppina Bakita, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu lill-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu.